Sta collegamente per mezzo alle Skype, ma Rosanne Camilleri de Bono, e l'IA è la persona legittimamente premiata nell'Awards dal Malta Communications Authority al da clienti a Mali Business, ovvero commercio elettronico. O Dana, il din signora, è natata il riconoscimento al fatto che è la persona lit meshi da cli sei appella al POYC, il Pharmacy of Your Choice. Dana, bei wieħed u ieħor, huwa hija l'organizzazzjoni li tiħuseb 150,000 klient. U dawn huma kollha pazjenti li jiġu jibbenefikaw mill-mediċini b'xejn u li issa permezz tal-Pharmacy of Your Choice, sistema kompjuterizzata, sistema li titħaddem bl-iskop li tkun amministrata din l-iskema, titħaddem suċċess u b'effiċenza. Nara jekk qiegħda kollegata magħna għadha le, però li wieħed jista' jgħid li minn dak illi konna qegħdin nantiċipaw f'dak li għandu x'qasam mal-ħidma ta' Rosanne. Rosanne Camilleri de Bono li qed jgħidu li qiegħda kollega ta' magħna. Rosanne, tismani? Iva, qed nisimgħek. L-ewwel qed proset tal-premju li ħadt. Thank you. Issa, l-iktar ħaġa li laqtitni illi hawnhekk qiegħda tgħid rikonoxximent għall-fatt li għandek l-ikbar commercial outlet f'Malta b'150,000 klijent. Tajjeb? Ekku, ekku. Issa, xinu s-suċċess ta' dan? Il-pharmacy of your choice, għall-efficienza tiegħu. Mela, is-suċċess huwa tim kbir li għandna, huwa tim spirit qawwi li għandna li mingħajru jiġifieri ma nkunux ma qegħdin fejn aħna qegħdin illum. Is-suċċess ukoll li għajna wkoll huwa l-IT systems li għandna li huma bespoke, jiġifieri żviluppajnihom aħna għal ħtiġijiet tagħna. Għax peress li aħna il-sistema ta' saħħa hija kollha b'xejn, allura ridna niżviluppaw sistemi li jkunu idoni għal bżonnijiet tagħna. Iżviluppajnihom dejna niżviluppawhom minn day one biex huma jkunu jistgħu jaqdu l-ħtiġijiet tagħna u ħtiġijiet tal-pazjenti tagħna wkoll u l-stakeholders li għandna wkoll li huma l-ispiżeriji li għanna 222 waħda li jaqdu lill-pazjenti tagħna kuljum through the Pharmacy of Your Choice Scheme, ġifieri l-ispiżerija tal-għażla tiegħek. Is-solutions tal-IT li huma l-developers tagħna huma PTL u minn hawn irringrazzjahom ukoll tal-support u l-għajnuna li tawna għax huma wkoll ħadu l-award bħalma ħadna aħna fl-istess okkażjoni. Pala l-IT Solution Providers. Jgħinuna u jissapportjawna f'dak kollu li konna bżonn biex aħna dejjem inkunu nistgħu nkunu weqreb u jkunu aktar preċiżi fli nagħmlu. Ta' min jgħid li s-sistema tagħna hija real time, jiġifieri at one point in time, log 222 pharmacies jiddispensjaw lill-pazjenti ikonna madwar minn records li għandna madwar 3,500 3,500 pazjent li jmiss ma' s-sistema tal-PYC kuljum. U aħna minaħa tagħna nkunu nafu eżatt dak li qed jiġri bil-minuta, ġifieri nkunu nistgħu ngħidu meta pazjent ingħata il-mediċina, x'ingħata, kwantitajiet. U hekk inkunu aktar dejjem eqreb lejn l-operat li għandna, aktar lejn business. Inkunu iktar nistgħu nifukaw fuq is-soluzzjonijiet li konna bżonn biex dejjem nagħmlu continuous improvement f'dak li għandna. IT system jgħinek għal ħafna affarijiet, jgħinek l-ewwel nies jeliminalek ħafna mill-iżbalji li dak li għandek tagħmel manwali. Tik stampa ċara ta' dak li qed jiġri kullimkien fil-kastana real time u tista' tindirizza l-problemi qabel ma daw isiru kriżi. Ikollna traceability mas-sistema kollha u l-accountability dawn huma flus tal-poplu. Ġifieri importanti li jkollok traceability u accountability dak kollu li qed nagħmlu li qed isir. Jgħinuna wkoll biex innaqsu biex l-HR li tagħna nużawh u nutilizzawh mhux tipo ta' IPST u affarijiet mhux m'hemm xejn ħażin, ta' però jekk nistgħu aħna nagħmlu affarijiet iktar produttivi u nużaw is-sistemi tal-IT bħala social enablers, allura nkunu qegħdin nieħdu l-massimu dak li għandna bżonn
kemm minn nefqa tal-mediċini, kemm minn nefqa mill-flus ġifieri li jiġu vvutati għal-mediċini tal-pazjenti li huma outpatients. Il-POIC għandha budget ta' 21 miljon fis-sena li nqasmu mediċini b'xejn lill-poplu li huwa sostanzjali. U waqta l-HR tagħna l-ħaddiema l-workforce inkunu ċerti li daw qegħdin jiġu utilizzati u jiġu empowered biex jaħdmu u huma wkoll ukoll ikunu engaged u committed għal dak li jkun qed jagħmlu. Rosan, kont eżawrjenti u ħadd lill-mistoqsijiet kollha. Ma jimportax, le, ċajta miegħek qed iċajta miegħek. Anzi, jiena nirringrazzjak ħafna, nawgura lilek u l-istaff kollu tiegħek għal dak li jirnexxielkom takkwistaw u ovvjament aħna nsellmu lil dawk kollha li jaħdmu flimkien magħkom fosthom l-ispiżjara fil-222 spiżjerija madwar Malta u Għawdex li jiddispensaw il-mediċini f'isem il-POYC u għal dastant jiena nista' wkoll nawgura lilek il-lajt it-tajjeb. Grazie ħafna lilkom ukoll u lil kull min ismana u auguri speċjali ukoll il-team tal-PYC. Thank you very much. Grazie ħafna. Mela, wasara biex nikkonkludu dan il-programm il-ħin tagħna skada, għadha mhux se jkollna l-programm maqbal li huwa l-ġimgħa l-kbira u One Television se jxandar dirett mill-Knisja ta' Santa Katarina ta' Żejtun il-furċisjoni tal-ġimgħa l-kbira. Għal dastant ukoll aħna nġeddu l-appuntament tagħna għal nhar it-tnejn issa fis-sitta u nofs, però bqgħu magħna għaliex minn ftit ieħor jibda One News u hemm dik l-aħbar speċjali se nibdew nixfu ta' x'qed jiġri fih dan il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Sinjuri, ma fadalli xejn aktar li nawguralkom lajt it-tajjeb.